Ħal-qormi fluttu wara l-mewt ta' żagħżugħ Ramiro Mallija, traġedja li ħasdet lil kulħadd. Il-qriema tilfu mhux biż-żagħżugħ iżda simbolu li kien ta' ispirazzjoni għal bosta. Kien tard it-tlieta bil-lejl meta l-pulizija kkonfermaw li żagħżugħ ta' 19-il sena tilef ħajtu wara l-intilef minn sensieħ b'konsegwenza ta' ħruġ ta' gass minn heater. Il-każ seħħ fid-dar ta' Mallija li tinsab fi triq Santa Katerina f'Ħal-Qormi stess. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrata tal-Assa Natasha Galja Xiberras li ħatret inkjesta. L-aħbar tal-mewt ta' Ramiro Mallija ħallit lil ħafna xxukjati. Bosta selmu l-memorja tiegħu u fakru fil-kuraġġ u determinazzjoni tiegħu fil-waqt li l-koll iddeskrivewh bħala żagħżugħ eżemplari u ispirazzjoni għal kulħadd. Dan għaliex Ramiro kien ilu snin li ddedika ħajtu biex jgħin lil min kien għaddej minn diffikultajiet fil-waqt li kien jaħdem l-qrib anke ma' Puttino Cares. Fl-aħħar snin, Ramiro għen ukoll il-Fondazzjoni Karl Vella permezz tal-mixja li kienet issir bi skop nobli. Meta kont żgħir kelli kanser u għal-ħuti kienu jitfgħu on the other side. Allura billi nagħmel xi ħaġa lihom. Rajt il-Karl Vella Foundation jgħinu l-aħwa u tħajjart nixbor xi ħaġa l-Karl Vella Foundation. Ramiro nnifsu kien jeleb il-ġlieda kontra l-kanċer u kien għalhekk li baqa' jwassal messaġġ ta' kuraġġ u determinazzjoni. Ta' kuraġġ l ħadd ieħor u nipprovaw is-sena d-dieħla nimlgħu il-pjazza taw.